L-FSWS hija tal-fema li l-età legali tax-xorb għandha titlaq għal 18-il sena qed tipproponi wkoll li tiddaħħal sistema ta' verifikazzjoni fil-ħwienet jew stabbilimenti fejn ikun qed isir il-beħ tal-alkoħol. Il-Fondazzjoni għal Servizzi tal-Ħarsien Soċjali qed tipproponi wkoll li dawk li jiksru l-liġi iħabtu wiċċhom ma' multi qawwija. Dawn huma wħud minn elenku ta' proposti li qed tressaq il quddiem l-FSWS b'reazzjoni għall politika nazzjonali tal-alkoħol ippreżentata mill-Ministeru għall Politika Soċjali aktar kmieni din is-sena. TVM News staqsa lil Anna Maria Vella, direttur kliniku tal-Aġenzija Setqa, x'effett tista' tħalli iż-żieda fl-età legali tax-xorb għal 18. Min jgħid 18, min jgħid 21, min jgħid 25. Aħna t-tobba immorru għal 25 u r-raġuni hija li dak il-moħħ ikun għadu qed jiżviluppa. Meta inti qed tieħu l-alkoħol, inti qed tiddistruġġi din l-iżvilupp li l-moħħ jista' jagħmel sa 25 sena. Dr. Vella qalet li huwa fatt magħruf li minn barra li x-xorb alkoħoliku jikkaġuna mart fil-kliwi, jikkaġuna wkoll mart ieħor bħalma huwa l-kanċer. Mistoqsi minn TVM News il-Ministru għall Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon iċċara li din hija proposta tal-Fondazzjoni li flimkien ma' oħrajn se tkun diskussa fl-Eżekuttiv. Il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika issa ingħalaq, it-tim li jkun ħejja dik il-draft policy jagħmel biex ngħidlek il-final policy u mbagħad titla' għal approvazzjoni tal-Kabinett. Mhijiex kwistjoni li jien favur jew jien kontra, naħseb tkellim ċar, kull addizzjoni hija ħażina, anke jekk hija addizzjoni fuq l-alkoħol. L-FSWS qed tisħaq ukoll li għandu jkun hemm Alcohol Server License bħalma hemm Food Handling License biex bekk ikun aċċertat li min qiegħed wara bar qed jagħmel xogħlu kif suppost. License biex min jaħdem wara bar ikun il-liċenzjat u kwalifikat. Issa mhux qed ngħidu tagħmel dottorat l-università ta' imma dak estrem, laqas iridu nibqgħu fl-estrem li qegħdin illum milli kulħadd jien nista' mmur wara bar u ngħid li jiena bartender. Il-Fondazzjoni qed tipproponi wkoll li x-xorb fil-ħwienet jitqiegħed f'postijiet speċifiċi biex ikun inqas viżibbli għal persuni taħt l-età. Qed tipproponi wkoll it-tneħħija tal-happy hours siegħa jew sigħat li matulhom jitraħħas il-prezz tal-alkoħol u għal drink tieħu tnejn. Proposta wkoll kampanji ta' prevenzjoni fl-iskejjel u fuq livell nazzjonali u monitoraġġ li jaraf aħjar jekk persuna ix mirkuba mill-vizzju tax-xorb biex ikun jista' jiġi referut aħjar għal servizzi ta' għajnuna. U fuq kollox l-FSWS qed jipproponi li x-xorb ikun intaxxat skont kemm għandu units ta' alkoħol. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti aċċenna għal bżonn ta' infurzar u qal li jekk ma jkunx hemm infurzar ikun kollu ta' xejn. Il-Ministru Falzon irrikonoxxa li l-infurzar hemm bżonn ikun aktar iebes minkejja dan qal li n-nuqqas ta' infurzar mhux skuża biex isir l-abbuż.